Kamina għatman anki s-Sur Cremona u miegħu ħanibdew niddiskutu daqsxejn anki id-Dipartiment ta' Servizzi Soċjali. Is-Sur Cremona kif inhu? Mhux ħażin, grazzi, Angela. Riċetta differenti llum, George. Riċetta sabiħa. Alla lil Nikolaus li qiegħed magħna allura ħanaraw daqsxejn anki l-kċina minn lenti differenti llum. Eżattament, u kif ikun qiegħed jipprepara għax kulħadd ikollu l-metodu tiegħu kif jipprepara. Però riċetti ħfief li t-telespettaturi tagħna japprezzaw jieħdu gost anki b'dak li nippreparaw. Għax aħna nipproponu imma mbagħad dejjem kulħadd jagħmel skont il-gosti tiegħu. Skont il-gosti tiegħu u kulħadd jitgħallem fl-istess waqt. Jiena nitgħallem imma m'iniex kapaċi għall-ċina, George. Ġifieri nieħu gost. Ngħid il-verità. Nieħu pjaċir. Vera tirrileksja fil-ċina inti? Jiena nirrileksja niekol imma. Dik iktar. Sa dan it-tant, George, irċevejna ħafna SMS. So nixtieq nispjega ftit lit-telespettaturi tagħna x'kultant ikollna daqsxejn jew misunderstanding, jew inkella jkun hemm xi telespettaturi tagħna li ikun qed jistennew ir-risposta u din risposta ma tasal qatt tal-fatt li naf li d-Dipartiment iċempel ħafna l-telespettaturi tagħna ma jirrispondux it-telefon. Jew jekk inkella ikun hemm problema bit-telefon. Eżatt, ikun hemm taħlita ta' kwistjonijiet ta' ngħidu hekk. Ikun hemm min inċemplulu kemm il-darba u ma jweġibx, ma jimpurtax. Imma ovvjament kull SMS li nirċievu naraw li ħanikkuntattjaw lill-persuna. Sew b'mod telefoniku, sew b'mod ta' notifika, nista' jkun li nibagħtu notifika d-dar lill-persuna, sew billi nwieġeb hawnhekk ċertu SMSs li jkunu jolqtu lil ħafna nies f'daqqa u mbagħad ikun hemm dawk it-tip ta' SMSs illi jkun jirrikjedi ftit iktar żmien sabiex aħna nkunu nistgħu jew insolvu jew jekk ma nsolvux naraw kif ħankunu eżattament, nigwidaw lill-persuna. Rridu ngħidu wkoll li kultant ikun hemm daqsxejn ta' misunderstanding u jitfixklu fejn jidħol Dipartiment ta' Servizzi Soċjali u d-Dipartiment tat-Taxxa. Dak ikun hemm dawk it-tip ta' SMS ukoll. U hawnhekk nirringrazzja servizz.gov għax bis-saħħa ta' servizz.gov, bis-saħħa tal-153, tan-numru ta' 153, hemmhekk inkun jiena nista' ngħaddi dawk l-SMSs lil servizz.gov u huma min-naħa tagħhom ikunu qegħdin jikkuntattjaw lill-persuni konċernati għax ċertu SMS ikunu qegħdin jirreferu għat-taxxa, jista' jkun ikunu qegħdin jirreferu għal xi stipendju wkoll. Imma ma jfissirx li m'għandhomx jaqsmu ma' sigurtà soċjali allura nitilquhom hemm. Le, ma jiġrix hekk. Il-Customer Care, is-Service.gov se jkunu qegħdin jikkuntattjawhom. Kif ġara u naħseb illi kull min qed jisma'na ikun jista' jikkonferma dak li qed ngħid jien. Aħna ġieli nirċievu messaġġi ta' ringrazzjamenti tal-ġifieri u hemmhekk nikkonfermaw dak li għadu kemm qed jgħidu Sur Cremona illi l-mistoqsijiet li jagħmlulna t-telespettaturi tagħna ħafna minnhom jiġu mwieġba u japprezzaw anki li toħorġu barra minn triqitkom u jibatulna anki messaġġ. Nista' nassigura lil kulħadd il-kull min qiegħed jisma'na li l-maġġoranza tal-SMS kważi 100% nweġbuhom fl-inqas żmien possibbli. Jkun hemm dawk il-ftit SMS illi jirrikjedu iktar ħin sabiex aħna nkunu nistgħu insolvuhom jew inkella nigwidaw lill-persuna x'jista' jagħmel jew inkella ngħidulu illi ma ħaqqux. Ekku, ħanibdew ftit naqraw mill-SMS li rċevejna, xaħat għallinna għandi domanda għal meta jkun hemm Sur Cremona, rċevejna li aħna intitolati għall in-work benefit, jista' jgħidilna x'tip ta' benefiċċju u dan please għax ma nafux x'inhu eżatt. Aħna tkellimna ħafna dwar l-in-work benefit hawnhekk waqt il-programm, però mbagħad jiddependi anki natura anki tal-pożizzjoni li jinsabu fiha din il-koppja. Din l-SMS ħallejta hija SMS informattiva ħafna u fl-istess ħin SMS ħelwa. Għaliex aħna llum il-ġurnata fl-aħħar snin bdejna naraw illi immorru aħna għand in-nies u ma jkunx hemm għalfejn in-nies jiġu għandna. Ovvjament, ma tistax tagħmilha f'kull benefiċċju, pereżempju fl-għajnuniet soċjali, il-persuna tittersaq sabiex tapplika għall-għajnuna soċjali, imma fejn ikun hemm ċertu benefiċċji illi jingħataw fuq informazzjoni mhux li għandna fid-dipartiment stess, jista' jkun informazzjoni li tiġi minn dipartimenti oħrajn. Hemmhekk importanti illi naraw kif intejbu dawk is-sistemi, naraw kif intejbu dawk il-proċessi u dawk il-proċessi allura jkunu qegħdin jaqdu liċ-ċittadin. U wieħed minnhom huwa fil-verità l-in-work benefit. L-in-work benefit sal-2021 rid bil-fors tapplika għalih. U n-numru ta' beneficjarji kienu madwar 8,000 household. Fl-2022 bdejna naraw u kif ħanġibu iktar nies
li jirċievu dawn dal-in-work benefit minħabba li bdejna nħossu minn statistika li niġbru minnaw u minn hemm minn dipartimenti tal-gvern differenti illi jista' jkun kien hemm iktar nies li kellhom jiġu eligibbli għalih dal-in-work benefit. L-in-work benefit huwa benefiċċju għal dawk il-ġenituri li jkunu qegħdin jaħdmu bit-tfal taħt 23 sena u allura ikun ħaqhom dan il-pagament apparti. Ovvjament, idħul ir-riturn ta' ċertu bracket. U bdejna nagħmlu diskussjonijiet mal-Kummissarju tat-Taxxi Interni, minn hawn nirringrazzjah, diskussjonijiet interni u diskussjonijiet ukoll ma' service.gov sabiex naraw u nesploraw dak li nkunu nistgħu aħna nġibu bħala informazzjoni u minn hemmhekk imbagħad immorru għand in-nies. L-in-work benefit jitħallas kif qatt qabel lill-ġenituri bit-tfal taħt 23 sena u hemm 3 kategoriji. Mela l-ewwel kategorija tal-żewġ ġenituri li qegħdin jaħdmu li dħul tagħhom bħala threshold mill-2021 għall-2022 tela u għal din is-sena wkoll tela minn 35,000 għal 50,000, ġenitur wieħed jaħdem li minn 26,000 it-threshold tela għal 35,000 u single parent li taħdem bit-tfal dawn kollha taħt 23 sena. Li s-single parent li taħdem tela minn 23,000 għal 35,000 bħala threshold. Id-diskussjonijiet li għamilna sarfu illi fl-aħħar tas-sena 2022 in-numru ta' beneficjarji minn 8,000 tela għal 24,000. Ġifieri il-ħlasijiet iktar minn irdoppjaw, ġifieri triplikaw fil-verità il-ħlasijiet. Għaliex ġibna rajna l-ewwel bnejna database ta' dawk il-persuni ġenituri li qegħdin jaħdmu bit-tfal taħt 23 sena, ikkonsultajna mal-Kummissarju tat-Taxxi Interni, ġibna dħul tagħhom u rajna illi dawn huma eligibbli għal dan it-tip ta' benefiċċju l-in-work benefit. U din is-sena tiġa tħallas l-ewwel 3 xhur. Ġifieri illum il-ġurnata għandna iktar minn 23,000-24,000 household li qiegħda tirċievi l-in-work benefit. Sal-2021 kellna 8,000 household li qegħdin jirċievu dan it-tip ta' benefiċċju. Huwa benefiċċju li qed jagħti saħħa iktar finanzjarja lill-familji. U hemmhekk ukoll qegħdin nippremjaw il-bżulija, nippremjaw ix-xogħol. Għax tajjeb illi ngħidu illi lat dwar is-sigurtà soċjali, aħallas il-pensjonijiet, aħallas il-benefiċċji kontributorji fejn tħallas il-bolla tagħhom, aħallas ukoll għajnuna soċjali. Jekk persuna ma tkunx tista' taħdem minħabba ċirkostanzi fil-ħajja hemmhekk l-istat ma jħallik b'xejn sakemm tkun qed tissodisfa min stess, imma f'dawn l-aħħar snin, 6-7 snin, daħal il-kunċett tal-making work pay policies ukoll. U allura dawk il-making work pay policies qegħdin ukoll jippremjaw ix-xogħol sabiex aħna aktar indaħlu nies fid-dinja tax-xogħol u mhux jaqgħu fil-benefit trap dik li ngħidula jibqgħu dejjem fuq l-għajnuna soċjali. Allura biex nikkonkludu anki fejn jidħol dan l-SMS, dawn is-sinjuri rċevew li huma intitolati għall-in-work benefit, di ssir awtomatika, issa x'jiġri f'dan il-każ? Mela, eżattament, mistoqsija tajba ħafna, iva kull 3 xhur aħna nkunu qegħdin nevalwaw l-informazzjoni li għandna interna flimkien mal-Kummissarju tat-Taxxi Interni u jekk il-persuna tkun eligibbli, iva se tkun eligibbli għal din is-sena kollha. Ġifieri ġala darba kienet eligibbli bidħul tas-sena 2021, matul is-sena 2023 dawn in-nies ħajibqgħu eligibbli. Sakemm il-wild ma jalaqx 23 sena u fuq. Jew inkella il-ġenitur jieqaf mix-xogħol, allura hemmhekk ikun hemm tibdil fiċ-ċirkostanzi u l-benefiċċju jieqaf. Madanakollu minkejja li llum is-sistema hija awtomatika u aħna stess naraw minu beneficjarju jew potenzjalment ikun beneficjarju allura noħolqulu l-applikazzjoni aħna, is-sistema tal-website tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u ta' service.gov tagħti ċans il dak li jkun li jekk mhux qed jirċievi u jaħseb li u għandu jirċievi l-in-work benefit jista' japplika minn hemmhekk ukoll. Tajjeb, sa dan it-tant SMS ieħor xatt għalina jekk jogħġbok, jekk ikollok bolol biżejjed biex tieqaf ta' 61 sena, imma flok tieqaf issib xogħol binqas paga fuq liema snin tinħadem il-pensjoni fuq l-aħħar 3 snin jew skont il-ħlas li tkun għamilt tal-bolol. Mela, ġala darba qegħdin jitkellmu fuq 61 sena, illum qegħdin fl-2023, allura l-persuna tkun twildet wara l-1962. Ġifieri kull min twilet wara l-1962, illum il-ġurnata ħajkun qed jagħlaq 62 sena. Jew 61 sena. F'dak il-każ, il-liġi tas-Sigurtà Soċjali għal dawk li twildu kollha
wara l-1962 sena, wara l-1962, l-età pensjonabbli tagħhom hija 65 sena. Jekk ikollok 40 sena bolol imħallsin, hemmhekk iva tista' tieqaf ta' 61 sena u tieħu l-pensjoni. Once li qed tieħu l-pensjoni minħabba li l-età pensjonabbli tiegħek hija 65 sena, bew 61 sena u 65 sena ma tkunx tista' taħdem. Ġifieri jekk tkun tixtieq li tibqa' taħdem u ma tieħux il-pensjoni, kull sena li taħdem minħabba li tkun issodisfajt l-40 sena bolol imħallsin full, ta' 62 sena tiżdiedlek b'5%. Ta' 63 sena tiżdiedlek b'10.5%, ta' 64 sena tiżdiedlek b'16% u ta' 65 sena tiżdiedlek b'35 b'23%, skużani. Hawnhekk semmur imma għal mistoqsija eżatta. Ekku. M'hemmx 3 snin, m'hemmx 4 snin, m'hemmx 5 snin. Il-pensionable income, għax aħna nafu li l-pensjoni tas-sigurtà soċjali tal-bolla tinħadem fuq dak it-tħul li kellek sakemm jiġi il-massimu tal-pensionable income u fuq leverage tal-contributions tal-bollo li tkun ħallast. L-aħjar 10 snin mill-40 sena. M'hemmx għalfejn ikunu konsekuttivi. Jiġifieri nieħdu l-aħjar 10 snin. Eżattament. U anke self-occupied, anke self-employed. L-istess għal dawk li twildu kollha wara l-62. Eżattament, wara l-1962. Kollha l-aħjar 10 snin mill-40 sena. Ġifieri m'hemmx għalfejn ikunu konsekuttivi, ġifieri mhux ikunu bellu 20 sena u 30 sena. L-aħjar pagi li kellek jew l-aħjar dikjarazzjonijiet li kellek mal-Kummissar tat-Taxxi Interni f'dawk l-40 sena u m'hemmx għalfejn ikunu konsekuttivi. Jiġifieri dik ta' qabel 62 allura. Dawk li twildu, eżatt, dawk li twildu qabel l-1962, l-impjegati għandhom l-aħjar 3 snin mill-aħħar 10, 11, 12 jew 13 sena u għas-self-occupied, self-employed, l-10 snin, l-aħħar 10 snin konsekuttivi. Għal dawk li twildu qabel l-1962 sabiex aħna nkunu nistgħu noħorġu leverage tal-pensionable income. Għal dawk li twildu wara l-1962 wara 1962 l-aħjar 10 snin mill-40 sena jew mill-41 sena. Ħana di għal-SMS ieħor, George, xi ħadd għalina persuna taħdem full-time u għandha il-part-time job. Part-time ikun jott għal-pensjoni? Mela. Aħna dejjem ngħidu ikollok kemm ikollok tipi ta' xogħol il-bolla se titħallas. Darba. Allura ħanieħdu dal-eżempju. Għandek full-time, għandek part-time, il-bolla se tħallasa fuq il-full-time biss. Ma terġax tħallas bolla oħra fuq il-part-time. Issa, il-pensjoni tal-bolla titħallas skont il-bolla li tkun ħallast. Jekk il-bolla inti ħallasta f'dan il-każ fuq il-full-time, li jekk suppost, għax il-liġi jekk tgħidlek, allura ħajodlok biss idħul mill-full-time. Idħul mill-part-time mhux se jkun qiegħed jiġi maħud in konsiderazzjoni għal finijiet ta' pensjoni ta' bolla. Għax aħna nafu li l-bolla tħallasa fuq impjieg wieħed. Jekk ikollok 3 impjiegi full-time u 2 part-time jobs, m'intix qed tħallas il-bolla fuq iż-2 part-time jobs, qed tħallas il-bolla fuq il-full-time. U allura once li l-bolla qed tħallasa fuq dak id-dħul li għandek bħala full-time, il-dħulijiet li jiġu jgħoddu għall-pensjoni huma dawk tal-full-time f'dak il-każ. 5061700 jekk hemm xi telespettaturi jixtuq jistaqsu xi ħaġa kif dejjem ngħidulkom anke minħabba Data Protection Act, aħna dawn l-SMS li jiġu ma jidħlux għandna direttament li dawk li jidħlu f'dawn il-ħinijiet imorru dritt għandi Sur Cremona. Kif għadna anke fl-introduzzjoni l-huma xtaqt nagħmelha ċara. L-SMS illi jidħlu għandi Sur Cremona jinħadmu aħna nażlu sample fil-programm tagħna biex niddiskutu il għaliex il-maġġoranza ta' dawn il-messaġġi ikunu anke personalizzati, Giorgio. U għalhekk naturalment jagħmlu kuntatt magħkom il-Dipartiment ta' Servizzi Soċjali. U għalhekk ngħidulkom ibatulna in-numru tal-karta tal-identità biex almenu nagħmlu iżjed faċli ħalli jkunu jistgħu jinħadmu il-mistoqsijiet li intom tibatulna. Għana hawnhekk inkompli miegħek u nirringrazzja lin-nies kollha li jaħdmu fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali, speċjalment dawk li jkunu qegħdin jgħinuna sabiex inwieġbu dawn l-SMS kollha. U hemm ħafna SMS jitwieġbu, jew inkella ikun hemm ħafna SMS jitwieġbu, allura mill-qalb ngħidilhom grazzi għax finalment hemm uffiċċju oħra qed jaħdem għal niskata propju fejn jitlu dawn il-mistoqsijiet. Għandi mistoqsija oħra.
din titratta l-Carers Assistance u jkollna ħafna mistoqsijiet propju dwar dan, di qed tgħidilna li imbidlu xi miżuri fejn tidħol il-Carers Assistance. Mela, l-Carers Assistances, Carers Assistances, l-assistenzi għal-carer ġew riformati totalment fl-2017 u bil-mod il-mod komplejna nirriformaw. Li irreplacejaw dik li konna ngħidula qabel il-pensjoni tal-wens. Anka l-metodu ta' kif jiġi assessjat il-pazjent min-naħa medika. Llum il-ġurnata il-pazjent jiġi assessjat Bartel Index jew mini Mental State Examination. U qabel fil-pensjoni tal-wens kienet tgħid biss titkun bedridden jew wheelchair bound. Komplajna nirriformaw u din is-sena bħala kreditu ta' bolla, x'aħna nafu li l-Carers Assistance once li tkun qed toħodha għandek id-dritt għal kreditu tal-bolla, ġifieri l-bolla ħallasilek il-gvern minħabba li inti fil-moment li tkun qed tirċievi l-Carers allowance ma tkunx qed taħdem. Sal-2022 sabiex inti tiġi credited bil-bolla, rid bil-fors tissodisfa average ta' 20 kontribuzzjoni fis-sena matul il-ħajja li ħdimt qabel ma bdejt tirċievi l-Carers allowance. Dak l-average ta' 20 mill-2023 niżel għal 15 biex aktar nies jiġu eligibbli għal kreditu tal-bolla. Min laqqas jissodisfa l-average ta' 15 il-kontribuzzjoni fis-sena bħala average, se jkollu massimu xorta ta' 4 snin bolla mħalsa mill-gvern, kreditu tal-bolla, ġifieri xorta ħajkollu massimu ta' 4 snin imħalsin mill-gvern. Dawn nagħmluhom dawn l-affarijiet u l-miżuri jidħlu b'dan it-tip ta' mod, speċjalment tal-kreditu tal-bolla, sabiex meta persuna tilħaq l-età pensjonabbli tagħha ikollha dritt għal pensjoni aħjar. Ġifieri jekk kien ħaqqa 100 jista' jkun b'dawk il-kreditu tal-bolla ħajkun ħaqqa 110. fil-ġimgħa. Barra minn hekk daħlet miżura oħra fl-2023 għal dawk li jkunu qegħdin bil-Carers Allowance jew l-Increase Carers Allowance illi kif jilħqu l-età ta' 59 sena jistgħu jitolbu illi jħallsu sa massimu ta' 5 snin kontribuzzjonijiet blura. Dejjem jekk ħallsuhom jista' jkun ħajkollhom pensjoni aħjar. Ġifieri kif għadni kemm għadd dawn il-miżuri jidħlu sabiex meta tilħaq l-età pensjonabbli tiegħek u allura tkun kbirt fl-età hemmhekk il-pensjoni tiegħek kemm jista' jkun tkun għolja biex tgħix biex il-persuna tgħix ħajja aħjar. George, ħan nikkonkludu hawnhekk għassarinna l-ħin. Jiena infakkar lit-telespettaturi tagħna u intennija kull ġimgħa din illi intom jekk jogħġobkom ibatu biss SMSs mhux fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għax hemmhekk meta tibatulna il-messaġġi ma jaslux direttant is-Sur Cremona u allura importanti f'din ir-rokna biss għax il-bqija ngħidulkom ibatu li tixtiequ fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. 50617000 biex l-SMS tagħkom peress li anki jkun hemm ċertu informazzjoni li tkun personalizzata jaslu dirett għand is-Sur Cremona. George, ħan ikkonkludu hawnhekk, aħna jekk Alla jrid niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla hux. Tajjeb proset. Grazzi ħafna u naturalment grazzi lill kollegi tiegħek anki għall-ħidma illi kull ġimgħa ntuhom x'jagħmlu biex finalment nissodisfaw anki lit-telespettaturi. Grazzi lilkom Angela tal-opportunità. Grazzi. Aħna minn ħatana ftit tarif pubbliċitarju bqgħu magħna.